Fil-Gozo Multimodal Hub ta' Xħajma ġew installati 15-il solar flower bħala parti minn investiment ta' €850,000 taħt il-Programm Ewropew tan-Next Generation EU. Is-sistema innovattiva ta' dawn is-solar flowers hija ispirati mill-moviment naturali tal-fjura l-ġirasol li tiftaħ id-dur max-xemx matul il-jum waqt li tingħalaq bil-lejl. Għaldaqstant, permezz ta' mekkaniżmu bl-intelligenza artifiċjali, dan l-apparat teknoloġiku kapaċi jiġġenera sa 40% aktar enerġija minn pannelli solari tradizzjonali. Waqt it-tnedija tal-proġett il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri għalli dan xhieda tal-impenn tal-Gvern li jkompli jkabbar l-użu ta' teknoloġija nadifa u innovattiva bħala parti mill-Viżjoni Għawdex Gżira ta' Villaġġi u l-Viżjoni Malta 2050. Liema propju teknoloġija ser tkun qiegħda toffri enerġija alternattiva ta' aktar minn 40,000 watt, però aktar minn hekk ukoll minħabba li tali teknoloġija titrekkja propju l-patt tax-xemx ser tkun qiegħda toffri ferm aktar enerġija għall-ispazju propju li tkun qiegħda tokkupa. Il-proġett jifforma parti minn sistema integrata fejn l-enerġija ġenerata minn dawn is-solar flowers se tmur direttament biex tiċċarġja l-flotta tal-karozzi tal-linja elettriċi li jservu bejn il-port tal-Imġar u l-Park and Ride fix-Xewkija. Il-proġett ukoll rassem ta' ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli Omar Farrugia enfasizza kif il-fondi Ewropej jistgħu jintużaw biex iwasslu bidla konkreta fil-komunitajiet lokali. Illum inauguraw proġett tal-ewwel xorta tiegħu fl-Ewropa propju hawnhekk ġewwa Għawdex. U dan li ser inkomplu nbuttaw il qudiem bħala Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi, proġetti ta' dan it-tip, proġetti b'saħħithom, rinnovabbli u sostenibbli sabiex permezz dak kollu li ħabbarna fil-Viżjoni 2050 inkomplu mmexxu l qudiem il-pajjiżna għal aktar proġetti b'saħħithom għal ġid tal-poplu Malti. Min Għawdex għall-kumplament tal-Ewropa, dawn l-ewwel solar flowers qed juru wkoll b'mod ċar kif l-innovazzjoni minn pajjiżna tista' titwassal b'viżjoni, impenn u ħidma konkreta.